right, int waħdek, inti taf se tagħmel, ħataqbad miegħi u ma titlaqnix. Aqbad miegħi, aqbadni ħafassni u titlaqnix. Titlaqnix. Ejwa! Titlaqnix! Filmati miġbuda minn bodycam juru xena mill-aktar drammatika, duħħan oħxon li beda mid-daħla tal-komun tal-blokka u baqatila għajjat mitri u tensjoni kbira. Il-filmat esklusiv miksub minn TVM News juru li l-żewġ uffiċjali tar-Rapid Intervention Unit jixxabtu, jidħlu fil-penthouse u jsalvaw it-tifla li nqabdet fil-binja wara li ma setetx tinżel it-taraċ tal-komun għax kien mimli bid-duħħan. Omma u missiera li ma kinux id-dar waslu fuq il-post f'paniku kbir, f'moħħhom kellhom biss ħaġa waħda lil bintom li kienet maqbuda waħedha f'dawk it-tħaħen kbar li jidher illi bdew minn ħsara fl-arloġġi tad-dawl. Fratt ta' salib iż-żewġ uffiċjali PS 1194 Christopher De Brincatu PC 1493 Christian De Bono ma ħasbuwix darbtejn biex jintervjenu. Għalulna li fil-penthouse tagħhom kellhom it-tifla hemmhekk. Meta ġew ġiri f'liema stat kienu? Kienu fi stat ta' paniku kbir u ma bdewx speċi ta' jgħidulna kemm għandha żmien it-tifla, ġast għandi t-tifla hemmhekk. Il-kuntistabli De Bono rakkontana l-ħidma li saret biex it-tifla tinħareġ qawwija u sħiħa mill-proprjetà. Ħareġ id-duħħan kollu għalejna, ftaħna ftit. Is-sorġent mbagħad jiena bqajt barra daħal is-sorġent fal-biċċa biex forsi nevitaw daqsxejn id-duħħan li jidħol ġo fina. Bqajt barra nistennih, daħal is-sorġent sab it-tifla u ħareġ biha eventwalment fil-penthouse. Tlabta biex iżżomm miegħi, tlabta biex tannaqni u ma titlaqnix u jien żammejtilha idea ma qaddi biex nerġa' nsib it-triq lura l-barra. Followjajt id-dawl tal-kollega tiegħi li kien mal-bieb u ħriġna barra. Ovvjament imbagħad x'kien ħriġna fit-terrazzin tal-penthouse bdejt nagħmel sinjal u ngħajjat lill-kollegi tiegħi. Fejn jgħat? All right! All right! All right! Il-kuntistabli De Bono spjega dak li ħass meta mid-duħħan foltra lil kollega tiegħu ħireġ bit-tifla qawwija u sħiħa. Sodisfazzjon speċi li lħaqna salvajna persuna milli kienet se tifga f'dak id-duħħan li kien hemm. Minkejja riskju fuq ħajjithom jesprimu s-sodisfazzjon li tagħtihom l-uniformi. Meta nżilna bit-tfajla magħna għaddejnija f'idejn il-ġenituri tagħha u meta inti tara dik it-tannieqa tal-omm tanna lil dik it-tifla hemmhekk inti tkun hija tilħaq l-objective tiegħek. Huwa faħħar ukoll il-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li kienu kruċjali wkoll f'dan is-salvataġġ sabiex jintfew in-nirien.